Il-Partit Laburista jħabbar 5 proposti oħra din id-darba brabta mal-qasam tal-edukazzjoni, b'mod partikolari biex tkun miġġielda l-problema tal-illitterizmu, mhux biss dak tradizzjonali jiġifieri tal-kitba u tal-qari, iżda anke dak li għandu x'jaqsam ma' IT. L-ewwel proposta titnieda strateġija nazzjonali kontra l-illitterizmu bil-għan li jiġi identifikat kif pajjiżna jista' jitratta b'mod effettiv din il-problema bla naħari jkun li jitnaqqas in-numru ta' żgħażagħ li jkollhom problema ta' illitterizmu. Il-Partit Laburista se jkun qed jibbaża fuq il-konklużjonijiet tar-rapport internazzjonali PIRLS, Progress in International Reading Literacy Study, rapport li s'issa ma ġiex ippubblikat mill-Gvern. It-tieni proposta jingħata sehem sħiħ lill-għalliema u l-kapijiet ta' skejjel biex dawn ikunu jistgħu joħorġu b'inizjattivi u proġetti huma stess li jiffukaw fuq kif jgħinu studenti individwali jelbu l-problema tal-illitterizmu. It-tielet proposta jissaħħu l-libreriji lokali u dawk tal-iskejjel. Ir-raba' tiġi modernizzata l-librerija ċentrali mhux biss b'aktar kotba iżda b'aktar riżorsi u investiment f'aktar teknoloġija diġitali. Joseph Muscat qal li rridu naraw li din il-librerija terġa' ssir ċentru ħaj ta' attività. U l-5 proposta iktar għodda ta' teknoloġija biex jgħinu l-itfal mhux biss fil-litterizmu tradizzjonali, jiġifieri dak tal-kitba u qari, iżda anke dak tat-teknoloġija. Għalhekk gvern ġdid biex isaħħaħ l-għarfien diġitali sa minn età żgħira se jkun qed jagħti tablet b'xejn lil kull tifel u tifla fir-raba' sena primarja fl-iskejjel kollha ta' pajjiżna, inkluż dawk indipendenti u tal-Knisja. Għal dan il-għan se jkun qed jitwaqqaf fond nazzjonali One Tablet per Child fejn gvern ġdid ikun qed jinkoraġġixxi u jinċentiva lill intrapriżi privati biex minn barra l-gvern anki huma jkunu jistgħu jikkontribwixxu għal dan il-fond. Minn dan il-programm se jkunu qed jibbenefikaw 4,000 tifel u tifla kull sena bl-ispiża tkun dik ta' €1,500,000 fis-sena. Fil-jiem li ġejjin, il-Partit Laburista se jkun qed iniedi aktar proposti dwar il-qasam tal-edukazzjoni.